Id-dar tal-Providenza għandha bżonn l-għajnuna u l-imxija tal-coronavirus tħalli impatt kbir finanzjarju fuq din id-dar. Għalhekk id-dar tal-Providenza qed tnieti kampanja bl-isem ta' Sabiħ li tagħti biex tiġbor fondi bilan li tkun tista' tibqa' tagħti s-servizzi professjonali lir-residenti tagħha. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'jum l-Imnarja tħabbar li l-maratona tal-volleyball li soltu ssir fl-ewwel tmiem il-ġimgħa ta' Lulju mhux se ssir bħala prekawzjoni għal residenti. L-ispiża tas-servizzi u professjonisti offruta mid-dar tal-Providenza hija waħda ġmiela. Is-servizzi żdiedu hekk kif fl-aħħar xhur sar investiment teknoloġiku fil-binja fosthom xiri ta' smartphones, apparat li jgħin fit-teleworking, proċess ġdid tal-mod kif tinżamm l-indafa u l-iġene, xiri ta' maskli u ħafna xogħol ieħor li sar biex iħares u jissalvagwardja ir-residenti ta' din id-dar. Net News seta' jara l-ħidma kontinwa li ssir f'din id-dar fejn id-dar hija deskritta bħala miraklu ħaj ta' kuljum li qatt ma naqset milli twettaq tant u tant ġid għall komunità Maltija. Kif ħafna jafu Dun Martin Mikallef, id-direttur tad-dar, dejjem ħatem qatih għar-residenti f'din id-dar. Iżda din is-sena Dun Mikallef sfortunatament jinsab indispost minħabba raġunijiet ta' saħħa minħabba li qiegħed jingħata kura għal kanċer li jitfejjaq. Għalhekk din is-sena aktar minn qatt qabel jeħtieġ li tingħata l-għajnuna lid-dar tal-Providenza għax dan ikun rigal għal Father Martin biex sas-sena d-dieħla ikun jista' ikompli fil-missjoni tiegħu. F'kummenti li tat lil dan l-istazzjon, is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika aċċennat biex il-poplu Malti jgħin lid-dar tal-Providenza. Tara dak il-qalb ta' mħabba minn ġew li toħroġ hemm barra. U jiena l-appell tiegħi huwa l-pubbliku għatu kemm tistgħu għaliex hawnhekk hawn residenti ħutna li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Id-dar għandha bżonn ħafna flus, anke iktar kellha bżonn flus f'din is-sitwazzjoni ejjew nagħtu minn dak li nistgħu. Fuq kollox tul l-istess konferenzi tal-aħbarijiet ingħata il-ħajr il-volontiera u lill-benefatturi kollha li f'dan l-aħħar żmien kosti limitazzjonijiet xorta għamlu dak li setgħu biex jagħtu xi ħaġa minn qalbhom lid-dar tal-Providenza. Wieħed jista' jgħin billi jidħol fuq is-sit www.sabiħlitati.org u minn hemmhekk ikun jista' jgħin u jagħti donazzjoni b'modi varji.